Fl-uffiċċju ta' ħruġ ta' ċittadinanza Maltija allegatament qed isiru abbużi għal gwadan politiku ta' Gonzi PN. Fil-Parlament it-tnejn filgħaxija d-deputat Laburista Michael Falzon saħaq li għal ċerti persuni jista' jkun qed jitħaffef il-proċess biex tingħata ċittadinanza Maltija u bekk jingħataw anke dritt tal-vot fi żmien meta l-elezzjoni ġenerali tinsab fil-qrib. Michael Falzon saħaq li f'Settembru li għadda twaqqaf l-intervju li s-soltu kien isir fejn il-Pulizija kienet teżamina l-persuna li tkun applikata għal ċittadinanza Maltija. Semma kif il-Pulizija qed tidħol biss meta tintalab il-kondotta tal-applikant taċ-ċittadinanza. Michael Falzon saħaq li f'dawn l-aħħar xhur daħal ex-surġent tal-Pulizija li allegatament qed iħaffef il-proċess tal-loti taċ-ċittadinanza ta' ċerti individwi li għandhom kuntatti politiċi mal-Ministri. Staqsa jekk hux ikun hemm intħil politiku f'dan kollu. Hemmx ukoll interventi diretti politiċi u minflok qed nimxu ma' kulħadd l-istess il-min irridu qegħdin immorru u biex ngħidu hekk naqduh u inqabżuh il-kju u ħadd ieħor illi ilu hemm jistenna għas-sempliċi raġuni illi mhux qiegħed fuq xi lista ta' xi Ministru. Michael Falzon talab li tingħata spjegazzjoni mill-Gvern dwar dan u qal li l-proċess floti taċ-ċittadinanza għandu jkun trasparenti.